15 laqda mhux governattiva u kunsilli lokali ingħataw donazzjoni ta' 3,000 euro bħala parti mill-iskema Achievers. Din l-iskema li tiswa 9,000 euro għandha lan li teduka l-tfal u żgħażagħ biex joqogħdu l-bogħod mill-vizzju ta' droga. Dawn il-15 proġett intażlu minn bord tal-għażla minn fost 44 proġett. Waqt din is-serata tkellimna ma' wieħed mir-rebbieħa ta' din l-iskema, Nil Portelli, li kien qed jirrappreżenta lill-Kunsill Lokali ta' Ħaltarxin. Il-proġett tal-Kunsill Lokali Tarxinis qed jippromovi l-attività fiżika u anke l-għarfien dwar il-ħsara tagħmel id-droga ġewwa din il-lokalità, fejn kollox qed isir mill-kumdità tad-dar tagħhom minn fuq il-midja soċjali. Prattikament qed naraw li l-involviment taż-żgħażagħ 5 snin jonqos fir-raħal. Allura naħsbu li permezz din l-iskema tista' tkun tajnuna sabiex iż-żgħażagħ jinvolvu iktarhom fis-soċjetà. Preżenti għad tħabbira tar-rebbieħa ta' din l-iskema kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi, Rozjan Kutajjar. Hija qalet kif permezz ta' daw il-fondi qiegħed jitkabbar l-għarfien fost il-komunitajiet Maltin u Għawċin fuq dan is-suġġett. Bħala gvern aħna niskoraġġixxu bla dubju l-użu ta' droga sta fl-istess waqt nirrikonoxxu ir-realtajiet illi għandna f'pajjiżna huwa permezz appuntu ta' dan il-programm permezz ta' dawn il-fondi li qegħdin ninvestu biex ikollna iżjed għarfien fuq livell lokali fil-komunitajiet tagħna dwar dan is-suġġett.